Insemmilkom nagħtikom merħba l-programm News.mt. Illum se nibdew il-programm tagħna b'tema serja ħafna u kera ħafna li toqtol lil xi ħadd bil-ġuħ. Għodda ta' gwerra li kienet tintuża fil-passat u sfortunatament għadha tintuża sal-ġurnata tal-lum. Naraw kif. Sebgħin jum daqshekk kapaċi jdum ħaj bniedem mingħajr ma jiekol. Bħalissa fil-belt Sirjana Madaya in-nies qed jinkwitaw għaliex fix-xitwa anke l-weraq fis-siġar huma skarsi. U ġenituri disprati daru għalihom biex jibqgħu ħajjin u jgħixu lil uliedhom. Madaya hija belt fil-muntanji tas-Sirja 40 km bogħod mill-kapitali Damasku. Għandha popolazzjoni ta' 40,000 ruħ u sa ftit snin ilu kienet magħrufa bħala riżort tal-vaganzi mill-aqwa. Darba belt turistika, illum iċ-ċittadini qegħdin imutu bil-ġuħ. Forzi mir-reġim ta' Bashar al-Assad u l-moviment Lebanis Hezbollah assedjaw il-belt minn Lulju li għadda u residenti spiċċaw maqfula bla mezz kif joħorġu. L-art madwar il-belt hija mimlija esplosivi għalhekk li tasal għajnuna hija diffiċli ħafna. In-Nazzjonijiet Magħquda Red Cross u Syrian Arab Red Crescent għattaw l-aħħar ġimgħat jippruvaw waslu l-ikel. Osservaturi tqabblu dak li qed jiġri f'Madaya mal-pressjoni li qed issir fuq ribelli bi bliet maħkuma minnhom maqtuwa mill-għajnuna umanitarja wkoll. F'din il-logħba tajna l-għajnu sinna l sinna persuni ċivili huma dawk li jpattu bħajjithom. Id-dietitian Marija Xkembri spjegat li wieħed jasal imut bil-ġuħ meta jgħaddi mingħajr ikel ġurnata wara oħra. Lura fl-1944 kien sar esperiment fl-Amerika magħruf bħala l-Minnesota Starvation Experiment. Irġiel fi stat tajjeb ta' saħħa tħallew bla ikel f'attentat biex jiġi determinat kif għandhom jiġu trattati vittmi tal-ġuħ madwar l-Ewropa. Studji sabu li persuna adulta li ma kellux problemi mediċi qabel, ma kellux eżempju infezzjoni, ma kienx barti minn problemi mediċi, kien pis tajjeb għat-tul tiegħu bejn wieħed u ieħor jibqa' ħaj għal bejn wieħed u ieħor 70 ġurnata mingħajr ma jiekol xejn. Ovvjament, mhux ħajibqa' attiv bħalma fil-bidu daqs li kieku kien qiegħed jingħata l-ikel, imma bejn wieħed ieħor 70 ġurnata il-persuna tibqa' tgħix mingħajr nutrizzjoni. Ġeneralment il-pis huwa indikattiv għal jekk wieħed hux qed jiekol żejjed jew nieqes. Jeżisti kalkolu matematiku biex jinstab il-Body Mass Index jew il-BMI. Iżda f'każ drastiku ta' nuqqas ta' ikel jaf ikun hemm żieda qarrieqa fil-pis. Meta persuna il-pis tagħha ikun inqas minn 18.5 kg per meter square il-BMI tagħha, hemmhekk il-persuna hija diagnosed bħala severely underweight li tkun malnourished. U f'dal każ iridu noqogħdu attenti il-BMI, il-figura tal-kilogrammi. Għax hekk persuna għandha ħafna ilma żejjed eżempju, fejn eżempju bl-starvation jista' jkun persuna tiżżid l-ilma jkollha dik li nsejħula l-idima, hemmhekk jista' jkun il-pis jagħti jitla' imma mhux għax fil-verità qiegħda ssir eżempju l-muskoli imma tiżżid l-ilma. Allura dak il-valur tal-BMI jista' ma jkunx valur li qed jindikar li l-persuna qiegħda fis-stat tajjeb ta' saħħitha. Esperti ġeneralment jaraw il-qies tal-id tal-persuna u l-ħxuna tax-xaħam f'postijiet partikolari bħad-dar biex jiddeterminaw l-ammont ta' xaħam li jkollu l-ġisem. Fis-stat ta' starvation hemmhekk il-ġisem qiegħed juża r-riservi tiegħu l-ewwel ħajdur għax-xaħmijiet li għandu l-ġisem u mbagħad ħajdur għall-proteini li għandu l-ġisem, ħajdur għall-muskoli tiegħu stess biex jipproduċi dik l-enerġija biex jibqa' għaddej, ħalli l-moħħ ikollu biżżejjed enerġija biex jiffunzjona. Meta l-muskoli qegħdin jiċkienu, il-qalb hija muskolu wkoll. Allura f'estremità il-qalb ukoll ħatibda tixrinkja fis-sajż tagħha. Meta dan iseħħ, il-pressjoni tal-bniedem ħatibda tonqos. Il-heartbeat kemm tħabbat il-qalb ħajibda li jislowja. In-nifs ħajkun iktar bil-mod. Dawna kollha mekkaniżmi li l-ġisem qiegħed jagħmel biex kemm jista' jkun jibqa' ħaj. Poplu bħal dak ta' Madaya diġà għadda minn trawmi kbar ta' attakki u bombardamenti. Ħafna tilfu djarhom, ħafna oħra tilfu rabathom. Issem l-inkwieta minn fejn ser jiġi l-ikel u nuqqas ikel innifsu mingħajr dawn il-problemi addizzjonali diġà jġib miegħu problemi psikoloġiċi. Dik in-naħa psikoloġika fejn naraw persuna ħatibda iktar tkun letarġika, mhix ħadd tiffoka daqstant fuq li qiegħda tgħid eżempju, il-konċentrazzjoni tagħha ma taħdimx iktar, eċċetera.
Filmati li rnexxilhom jiġu infiltrati online mhumiex wisq, imma dawk li sibna juru l-aktar l-tfal għal xi stoltu ferriħa fi stat ta' ġuħ kbir jispiċċa l-aktar vulnerabbli. It-tfal qegħdin jikbru, allura hemmhekk għandhom iktar metabolic rate għolja. Allura din jaħarqu iktar enerġija, qegħdin fi-stat tajjeb ta' saħħa hemmhekk qegħdin jiġu eżempju depożitati iktar muskoli, qegħdin jiġu depożitati iktar għadam, etc. Allura requirements tagħhom huma għoljin. Jekk dawn qegħdin jingħataw ftit ikel, hemmhekk hemm diskrepanza kbira bejn ir-requirements tagħhom u dawk li qed jingħatalhom. Allura huma iktar at risk li jkunu malnourished. L-anzjani l-istess ħaġa tiġri u l-istess f'nisa tqal, speċjalment fl-aħħar trimester ta' tqal għax ir-requirements hemmhekk ħajjiżdiedu. Ħil ta' speranza kienet feġġet f'Settembru li għadda meta tħabbar twaqqif mill-użu ta' armi taħt is-supervizjoni tan-Nazzjonijiet Magħquda. Aġenziji li provdu l-għajnuna tamaw li dik fissret aċċess tal-poplu fil-bżonn tama li sfaxxat fix-xejn għaliex l-applikazzjonijiet tagħhom ġew miċħuda. Biex jibqgħu ħajjin, residenti Sirjani spiċċaw jagħmlu minn kollox minn b'xi mod jiflaħ ikollu jħallas bejn 250 u 300 euro għal pakkett ross li fadal. Min jikol mill-iskart, min jikol annimali domestiċi. Ommijiet jagħtu l-ulidhom pont ta' ġeli mħalta ġoba u bl-ilma, oħrajn jgħixu fuq ilma mħallat bil-lumi, ħall jew xejjex aromatiċi. U oħrajn jallu l-ħaxix. Bħalma nafu l-ħaxix ma fihx daqstant valur nutrizzjonali għal rigward ta' kemm fih enerġija, kemm fih kaloriji, u l-istess m'għandux daqshekk proteini. Allura xi ftit qed jgħin qed itihom naqra electrolytes forsi, minerali, imma mhuwiex biżżejjed żgur li le biex isostnihom għal rigward ta' kemm għandhom bżonn enerġija u kemm għandhom bżonn proteini. Allura fl-aħħar mill-aħħar xorta ħajkun hemm stat ta' starvation. Is-sitwazzjoni marret mill-ħażin għall-ar. Minkejja l-forz tal-għajnuna ma laħqux l-Madaja fil-ħin, mhux l-istess jista' jingħata x-xitwa u l-kesħa ħakme ġmila. Amara bibien u twieqed jingħalqu jinħarqu imqara ftit mumenti ta' sħana. F'każijiet fejn ngħidu aħna hemm ħafna bart, pajjiż fejn hemm ħafna bart, ir-requirements hemmhekk ħajżdiedu għax il-persuna qiegħda titried li jġalek teħli iktar enerġija, trid tara l-ambjent kollu ta' kif inhi s-sitwazzjoni. Jekk inti eżempju wounded bil-gwerra, għandek ferita ta' pistola, etc., hemmhekk ir-requirements ħajjitilgħu iktar għax għandek eżempju infezzjoni. Meta l-persuna mhijiex fis-stat ta' saħħa perfett, ħafna drabi r-requirements tal-ġisem kemm għandu bżonn enerġija u proteini ħajjiżdiedu. Allura hemmhekk tara iktar diskrepanza f'dak li qed tieħu għal dak li suppost tieħu. Sal-ħadd 10 ta' Jannar 2016, il-poplu ta' Madaja kien ilu minn 17 Ottubru 2015 mingħajr ikel. Dakinhar il-belt ingħata 3900 rexin, jiġifieri biżżejjed għal aktar minn 19,000 persuna għal xahar. Għaddew 3 xhur u l-popolazzjoni tiskorri dak l-ammont b'21,000, anke li tasal għajnuna l-proċess ta' rkupru huwa gradwali. Hemm il-possibilità ta' dik li tissejjaħ refeeding syndrome. Din tiġri meta persuna tant huwa malnourished li hemmhekk iridu nibdew intuħ l-ikel ftit ftit. Mhux intuħ ħafna f'daqqa ħalliju jsostni iktar għax jistgħu nagħmlu problemi iktar qar. Għax hemmhekk ikun hemm shift kbira ta' dawk li nsejħulhom electrolytes, ġifieri il-minerali tal-ġisem, il-potassa, il-magnesium, etc., li jistgħu jikkawżaw iktar problemi milli jisolvu. Allura l-ikel important li ħajjiġi introdott ftit ftit. F'dal każijiet ma nimmaġinax li ħajkun hemm tant abbundanza ta' ikel li daw ħajkollhom abbundanza kbira għal kull persuna. Ġifieri jista' jkun din il-problema tiġi evitata b'dak il-mod għax l-ikel ħajġi introdott ftit ftit. Kull jum li għaddi fisser telf ta' ħajja oħra f'Madaja, kull jum storja ta' nies li diħlin dejjem aktar f'istat ta' disprament, mhux denju għas-seklu li ngħixu fih.
It-tnaqqis fil-VAT fuq attivitajiet sportivi għandu jinħass minn min jipprattika l-isport u mhux jiġi assorbit minn faċilitajiet sportivi fil-waqt li jollu ir-rata ta' sħubija. Dan tkellem dwaru anka il-Prim Ministru li stqar li se tkun qed issir investigazzjoni mill-awtoritajiet kompetenti. Bħalissa huma ħafna dawk li jfittxu xi ġim. Ħarsithom lejn is-sajf mhumiex wieħed u tnejn dawk li jridu jneħħu xi ftit kili żejda li forsi tellgħu fi żmien il-festi. Konsegwenza tal-ikliet, festini u xorb xi kultant ma jaqta' xejn. L-attività fiżika m'għandix tkun xi ħaġa ta' perjodu, tant li l-Gvern ħaseb li inċentiva l-użu ta' ċentri sportivi tul is-sena kollha billi naqqas it-taxxa tal-valur miżjud. Taxxa li hija maħsuba biex tintrefa' mill-konsumatur. Fil-budget għal din is-sena l-Ministru tal-Finanzi ħabbar li t-taxxa fuq attività sportiva niżlet minn 18 għal 7%, tnaqqis sinifikanti ta' 11%. Taxxa inqas fuq l-isports. Sabiex ninkoraġġixxu aktar attività sportiva u bħala parti mill-ġlieda kontra l-obeżità se naqsu l-VAT fuq l-attivitajiet sportivi inklużi gym memberships, fitness centers, football nurseries u attivitajiet oħra minn 18% għal 7%. Iżda dawk li marru jagħmlu sħubija tagħhom f'xi ġim, partikolarment dawk li ġeddew sħubija li diġà kellhom, setgħu kienu ddiżappuntati xi ftit. Dan meta sabu li l-prezzijiet li ħalsu jew ġew mitluba jħallsu din is-sena huma l-istess li ħallsu s-sena li għaddiet. Sakemm ma kienx hemm min li b'wiċċ tost żied il-prezzijiet. Li hemm każi fejn il-bidla fit-taxxa m'għaddietx għand il-konsumatur ikkonfermah stħarriġ ta' One News. ċempilna numru ta' gyms ta' birruħna li se nfittxu sħubija f'waħda minnhom. Wara li wrejna interess, staqsejna jekk nistennewx bidla fil-prezz. Qalu li hemm xi ħaġa ħabba t-taxxa ħajkunu qed jorħsu jew dawn. No, dik aħna li kienkom ma titlux li aħna għandna l-memberships huwa l-istess bħala prezzi, aħna ma konniex da. Però inti bl-istess membership tista' tuża 3 fitness clubs oħra. Aħna l-prezzijiet basically ħdej ċertu dana u ma rħas. Aħna kif jiġit naqem xi nażir misunderstanding f'dak is-sens li smani u ma raħsu l-speċjali lna. Però aħna ntukom ir-risit u jinnaf ma jkun tista' tiklejm jew hemm xi rebate ma nafx. Saħansitra kien hemm nipprova jagħti l-impressjoni li hija deċiżjoni ta' tmexxija tal-ġim x'jagħmel quddiem deċiżjoni bħal din min-naħa tal-Gvern. Tnejn għal 3 xhur tiġi 160. 160. Għal 3 xhur. All right. U dak il-prezz kif inhu issa x'qalu li ħajorħsu ħabba l-budget u hekk. Jew intom dawk tkunu raħħastuhom diġà. Ma tħoss fiha biex tila xogħol fimni, ġifieri ma nafx kif ħajtħol fiha biex tila xogħol tal-vettu mhux vett ħabba x'naqsu l-vettu. Ma fimni, management discussion fimni m'għandux naqsam magħha jien. Fimtek, ġifieri l-istess il-prezzijiet bażikament. Mhux hekk. Iżda dan mhuwiex il-każ. Huwa mistenni li la darba l-Gvern joħroġ notifika jew avviż legali ikun hemm bidla fil-prezz. Fil-fatt kull linja gwida, spjegazzjoni u istruzzjonijiet relatati mal-atti tat-taxxa misjuba f'pubblikazzjoni pubblikata mid-Dipartiment u magħmula disponibbli lil pubbliku b'mod ġenerali ikollha l-istess effett bħal-liġi. Saħansitra kummenta b'diżappunt il-Prim Ministru Joseph Muscat. Naqqasna l-VAT fuq l-attivitajiet sportivi, ma mbagħad jiddispjaċini hemmhekk illi insirna fl-numru ta' gyms, numru ta' postijiet fejn imorru jitrejnjaw in-nies, ma kien hemm l-ebda ma ħassewx il-konsumaturi dan it-tnaqqis fil-VAT meta naqqasnija pratikament bin-nofs il-VAT fuq l-attivitajiet sportivi. Kien hemm gyms issa ħansitra qollew il-prezzijiet, kien hemm oħrajn li ħallewhom l-istess, kien hemm oħrajn li naqsuhom il-prezzijiet. Aħna bħala gvern hemm strutturi ta' gvern jassiguraw il-kompetizzjoni ġusta, imma m'hemmx sitwazzjoni ta' monopolju, allura l-intervent tal-gvern ikun wieħed ta' informazzjoni. U hekk fejn il-medja tagħmel għandha jkollha rwol illi titkellem u tara illi tistaqsi għaliex ċertu postijiet minn kelli naqset it-taxxa
din it-tnaqqis fit-taxxa ma ddewwix il-konsumaturi. Għalkemm hemm il-każi ta' min m'għaddix lill-konsumatur il-bidla fil-liġi, wieħed ma jistax jiġġeneralizza. Hemm oħrajn għalkemm jirriżulta li ħafna inqas li d-differenza għaddewwa lill-konsumatur. Xtaqt niċċekkja dwar il-memberships tal-gym, please. Of course. Xtaqt niċċekkja kemm qiegħda l-fija l-sena jekk jogħġbok? So for the full membership for a year, it's 521. 521 u s-sena li għaddit l-istess prezz kienet? No, it was more. Dak il-prezzijiet li ħatibat li finali u issa jissaw jorqsu għax semmew xi ħaġa tal-budget. Il-ġodda daw, il-final rate. Alright, ġifieri raħsu fuq tas-sena l-oħra dawn. Eżatt. Fil-fażi jekk tara tas-sena l-oħra tista' tara differenza tal-11%. Jekk xejn hawn min tassew jifhem li l-inċentiv tal-gvern kien biex il-pubbliku ikun imħeġġeġ jgħix ħajja aktar sana. Biex hekk l-istat ukoll ikun għamel il-parti tiegħu biex minn ħafna diskors dwar ħajja aktar attiva ngħaddu għal fatti. Grazzi tal-li għal darboħra segwejtu news.mt, nfakkarkom li dan il-programm flimkien ma daw kollha li aħna milna sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube hemmhekk issibu wkoll uħud mis-servizzi li jkunu ħarġu fl-aħbarijiet. Nfakkarkom ukoll li permezz ta' Facebook aħna kontinwament noffru l-aħħar informazzjoni. Grazzi mill-ġdid tal-li kontu magħna l-kumplament tal-lejl it-tajjeb.